Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U l-għodwa tajba lil kulħadd. Ġieli ġejt inqaddis hawnhekk jiena mhux l-ewwel darba ma billi nagħmel introduzzjoni nippreżenta lili nnifsi ma nagħmilx ħażin jiena Father Paul Attard, Franġiskan, Minuri. Issa ninsab l-ewwel sena tiegħi fil-Knisja ta' Ġiesu ir-Rabat. Fi għadna kemm iċċelebrajna il-festi ta' San Giuseppe u anke l-festa tal-Għid, għadna fl-ottava tal-Għid u għadna fl-imkien inkantaw u ngħidu il-mulej għam il-mewt, Alleluja. U bdina hekk il-riflessjoni sa nagħtu bidu għal dina l-Ewkaristija. Nistidinkom narfu n-nuqqasijiet tagħna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-għamil, bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bil-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew niglorifikaw l-Alla u ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf Alla binin Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti b'ħafna grazzi tkattar il-poplu li jemmen fik. Ħares lejn dawk li inti ħtart għalik biex kull min twilet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem u jgawdi għena bla tmiem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-Lut u x-xjukh u kittieba meta raw il-kuraġġ li bih Petru u Ġwanni kienu tkellmu, baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim u fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien imfejja wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila jwiġbu xejn. Imbagħad ġalluhom joħorġu barra mis-Sinedriju. Għadu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu: se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom. U dan aħna ma nistgħux niġduh. Imma biex dan ma jinxteritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom
ordnarlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu f'isem ta' Ġesu. Imma Petru u Ġwanni weġbuhom. Għajdunna intom jekk sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu għedduhom u telquhom għaliex minħabba l-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Flimkien, niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Awwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajjat ta' ferħ u rep fl-erejjex tat-tajbin. Il-lemenija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Flimkien, niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Il-lemenija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-lemenija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutx imma nibqa' ngħix u nħabba l-lemejjel tal-mulej. Ħaqadni tassew il-mulej iżda ma talaqnix għall-mewt. Flimkien, niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Iftħu li l-bibien tal-ġustizzja. Ħanidħol minnhom u nrott ħajr lill-mulej. Dan hu bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtni u kom talija salvazzjoni tiegħi. Flimkien, niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara li qam mill-mewt filgħodu kmieni, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel lil Marija ta' Magdala, illi minnha kien keċċa 7 xjaten. U din marret tħabbar kollox lil sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semgħuha tajt li huwa kien ħaj u li ratu m'emmnuhiex. Wara dan, wara ruħu taħt sura oħra lil 2 minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba'. U huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma nqas lil dawn m'emmnuhom. U fl-aħħar wara ruħu lil-11 stess, meta kienu fuq il-mejda, u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi, u hekk rashom iebsa, illi m'emmnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju il-ħolqien kollu. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju naddafna minn ħtijietna. Kelma qasira li bħalissa mad-dinja kollha aħna l-uliet tal-Alleluja qegħdin inxandru b'ferħ kbir il-frażi sabiħa il-mulej qam mill-mewt. Alleluja.
Immaġinaw kemm tkun ħaġa sabiħa illi kieku bħalissa meta noħorġu fit-toroq, meta morru x-xogħol, meta tfal imorru l-iskola, inkunu fejn inkunu, tiltaqa' ma' ħadd ieħor u tgħidlu ssellimlu b'din it-tislima. Il-mulej qam mill-mewt u l-persuna l-oħra tirrispondik Alleluja. Illum rajna li kulħadd staġeb għaliex nies sempliċi bħal dawn iż-żewġ apostli li għandna illum, Petru u Ġwanni, kienu għadhom kemm għamlu dak il-miraklu, il-fejqan ta' dak il-matub. U n-nies bdiet tagħti glorja lill-Alla għal dak li ġara. U Ġesu ħares lihom u jgħidilhom xogħolkom hu li tmorru u twasslu din l-aħbar lil-ħutin. Hija kelma li qed jgħidha lilna illi aħna rridu noħorġu u l-aħbar li hu qam mill-mewt inwassluha illum fid-dinja li qed ngħixu fiha illum. Mal-qawmien ta' Ġesu bdiet l-evanġelizzazzjoni. Meta bdew joħorġu ixandru, hemmhekk bdiet l-evanġelizzazzjoni. Ġesu jidrilhom, jibathom fid-dinja kollha biex ixandru l-Evanġelju il-ħolqien kollu. L-ewwel ma der il-Marija ta' Magdala. Marija li minna qabel kien keċċa 7 xjaten. Kienet mara midimba. U Ġesu għax ħabba u għaxi daret leħ ħafrila. Imbagħad deru koll il dawk iż-żewġ dixxipli u fl-aħħar deru koll l-11 li kienu qegħdin jieklu madwar il-mejda. Daw il-11 Ġesu jċanfarhom il għaliex m'hemmnux l-aħbar li tawhom sħabhom. U Ġesu x'inhu jagħmel f'daw il-żminijietna qed jibgħat lilna wkoll biex bħalma ġaraw biex hu qam mill-mewt neħħew dik il-ġebla dik il-blata l-kbira. Illum qed jgħid lilna neħħu dik il-blata illi qiegħda fid-dinja tostakola dak il-qabar. Ġebla li qiegħda tagħlaq it-tagħmiet tal-bnedmin da li qegħdin nesperjenzaw fi żminijietna. Ġebla li qiegħda tostakola it-tagħmiet, il-paċi, speċjalment fejn hemm il-gwerer. Ġebla illi qiegħda tkompli tkabbar il-kriżijiet umanitarji u anke l-ksur ta' drittijiet umani. Għalilna l-Papa Franġisku fil-messaġġ li jagħmel fil-Għid għalilna ejjew ħanwasslu lil Kristu il-xoxt, il-poplu li qed isofri il-vjolenza, il-konflitti, is-skarsezza ta' ikel, kif ukoll l-effetti tat-tibdil fil-klima. Il-mulej qed jagħti wkoll il-faraġ għalilna l-Papa lill-vittmi ta' kull għamla ta' terrorizmu u kriminalità. Mela biex nikkonkludi l-aħwa, illum li qegħdin aħna nassistu għal din l-Ewkaristija ftakar li l-mulej qiegħed jagħżel lili u lilek biex aħna nagħtu toma il din id-dinja. Għada mad-dinja kollha se niċċelebraw il-festa tal-ħniena divina. Grazzi għal qaddis Papa Ġwanni Pawlu II. U l-mulej jrid jużana biex aħna nkunu strument tal-ħniena tiegħu. Għalhekk l-aħwa ejjew din il-ġimgħa aħna biex inkunu strumenti fit-talba tagħna induru lejh u ngħidulu Ġesu jiena nafda fik. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Naddu għat-talbiet, ħuti eżis nifirħu f'dan il-jum ta' salvazzjoni illi l-mulej għamel bil-qawmien ta' ibnu mill-mewt. Jew irroddu ħajr lill-Alla u ngħidulu għatina mulej il-frott tal-qawmien ta' Kristu. Għatina mulej il-frott tal-qawmien ta' Kristu. Li tolbu għall-Knisja biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni il-bnedmin kollha
nitolbu. Għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Nitolbu għall-umanità li qiegħda tbati għax hija maħqura minħabba x-xhieda tal-verità u l-impenn biex jitħarsu d-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Nitolbu. Għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Nitolbu għal-morda kollha biex imqawwijin bis-sagramenti u mill-imħabba ta' dawk li jieħdu ħsiebhom jitfarġu bil-ferħ ta' Kristu l-xoxt, jilqgħu id-batijiet tagħhom bi-spiritu nisrani. Nitolbu. Għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Nitolbu għall-komunità tagħna biex tifhem id-dmir tagħha illi xxandar l-Evanġelju bix-xhieda ta' ħajjitha. Nitolbu. Għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. U issa f'qalbna kulħadd jagħmel it-talba personali. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli aħna irroddulek il-ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem ġewwa fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom l-qudiem. U niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa li aħna illum inġbarna biex il-Alla irroddulu il-ħajr bih u li tiddaw li jitwildu għal-ħajja ta' dejjem. Il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu aħna qomna għal-ħajja ġdida. Għalhekk l-aħwa jew flimkien f'dan iż-żmien tal-għajt il-ferħ imxerret mad-dinja kollha nimtlew bil-għena u flimkien mal-qawwiet tas-sema u mas-setat tal-anġli ninġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jintennulek Qaddis. Qaddis, Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti. Smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej.
Osanna fil-għoli ta' smewit. Mulej inti l-qaddis, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek u għamel li jsiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. F'dik il-lejla meta Ġesu kien imdawwar mal-aħwa, ħa minn fuq il-mejda il-ħobs, għamel talba ta' ratti l-ħajr, birek, qasam, newilulhom għalilhom, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kla Ġesu ħa il-kalċi, għamel talba ta' ratti l-ħajr, il-kalċi newilulhom u qalilhom ħudu, jixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha u għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Aħna nofrulek dan il-ħobs li jagħti l-ħajja u dan il-kalċi li jsalvana, Iroddulek ħajra li xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem bil-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja li hija mxerda fid-dinja kollha, nitolbu għall-insara ippersegwitati, u nitolbu għall-umanità li qiegħda tbati ħtija tal-gwerer. Ftakar mulej fil-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, nitolbu għall-Arċisqof tagħna Charles u għall-Isqof Joseph, nitolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll mulej fħutna illi raqdu qabilna bit-tama tal-qawmien. Daħħalhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll miġburin hawnhekk għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja u għamel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa issa maqdin flimkien bħala familja waħda nisranija indur li Alla l-missier u nitolbuh. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek ħlisna mid-deni u fit-tjieba tiegħek għatina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja ta' madwarna biex inkunu ħilsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu li l-apostli għattilhom ejjew għandi meta qalbkom tkun imtaqla u jien inserraħkom. Illum mulej ngħidulek tħares lejn it-toqol ta' dnub tagħna ma ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-siliem u l-għaqda li inti trid fina, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Bħall-aħwa issa kulħadd jagħti l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Hu tiddanu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħejn aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Imma jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn dan il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu koll jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U issa iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill Arċidjoċesi ta' Malta.
Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibgħatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-semawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum mafrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina d-daħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja. Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum mafrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina d-daħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Islim amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberik inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna lik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-Glorja, Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema jgħida fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, palma nafru l-menuħati għalina d-daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna lik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern,
kull ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, Silim għalik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa tama tagħna, Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek li tniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena, u dina wara dan it-trufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġini Marija. Li tolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, bissirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikoll li tretint kif is-sema egda fl-art. Obżna ta' kull jum matina l-lum maħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamme. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana amme. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amme. Li tolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi, Amen. litanija, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal Kristu b'tana, il-qattal b'tana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu mqaddes Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Trinità imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba kollok dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Maqfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa biex Malla ikun jisħu inna dak li wedna Kristu, nitolbu. Għati li lna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem,
Bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' l-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej, slim għalik tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha u miegħek Kristu trawwem bħal rigal adult. Mqaddex Giuseppe kun missier għalina l-koll, mexxina fit-triq il-ħajja. Għaqilgħandna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallitilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Najdu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-Imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema,
Imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġili u l-qaddisin kollha tiegħu.